Wara diskussjoni li qamet fuq l-istudju tal-KPMG dwar il-prezzijiet tal-proprjetà, issa kien imiss lid-Deputat Gvernatur tal-Bank Ċentrali Alexander De Marco biex jippreżenta ċifri u spjegazzjonijiet li joffru stampa aktar ċara. U sostan il-figura ta' 414,000 euro li ħarġet fid-dibattitu pubbliku mhix rappreżentattiva tal-prezzijiet fis-suq. Skont data li l-Bank Ċentrali ilu jiġbor għal kważi 40 sena, il-prezz medju mitlub għal proprjetà huwa ta' 313,000 euro, jiġifieri madwar 100,000 inqas. U għatenna wkoll li dawn huma prezzijiet mitluba u mhux neċessarjament il-prezz finali li jixtru bih ix-xerrejja. Fil-fatt skont l-istess ċifri, il-prezz medju ta' proprjetà attwalment mixtrija u ta' 266,000 euro. Dan ifisser li hemm kważi 150,000 euro differenza bejn dak li ħafna qed jemnu li tiswa proprjetà u dak li fil-verità qed jitħallas fis-suq. De Marco enfasizza li l-analiżi interna tal-Bank Ċentrali ma ssib l-ebda evidenza li l-prezzijiet tal-proprjetà f'Malta huma aktar għoljin milli suppost. Id-Deputat Gvernatur tal-Bank Ċentrali semma kif is-sidin ta' djar fost iż-żgħażagħ dak ta' bejn is-16 u l-34 sena, ir-rata ta' sidin żdiedet minn 81% fl-2014 għal 91% fl-2023, tliet darbiet aktar mill-medja Ewropea. Anke fost il-familja b'inqas dħul, ir-rata tjiebet minn 58% għal 61% jew madwar kwart aktar mill-medja Ewropea. Iċ-ċifri preżentati mill-Bank Ċentrali iwaqqgħu l-argument tal-Partit Nazzjonalista dwar il-kera u l-affordabilità, filwaqt li l-Oppożizzjoni qed tisħaq li qed jiżdiedu l-Maltin li ma jistgħux jixtru proprjetà u jirrikorru għall-kera u tikkwota figura qarrieqa li statistika uffiċjali tirrakkonta storja ħafna aktar differenti milli qed jingħad.